Waqt il-Mobile World Conference 2018, Huawei launchjaw da. Dan huwa l-Huawei MateBook X. Le mhuwiex MacBook, għax meta tħares lejhekk isu MacBook eżatt. Huawei għandhom din il-habit li mobiles anki issa laptops qed jikkopjaw ħafna l-Apple. Għaliex le, Apple għandhom stil u Huawei jikkopjaw l-istil. Issa, differenza ovvjament, da m'għandux l-operating system tal-Apple, għandu l-operating system tal-Windows. U ħafif u l-qiq ħafna kif qed taraw. Mbagħad għandu 8th generation i7 processor, għandek solid state hard drive tista' tagħżel 256 u 512, għandek 8 gig RAM jew 16 gig RAM, għandu GeForce graphics card 2 gig on board, jiġifieri specs tajbin. L-iktar ħaġa differenti hija di. L-iskrin huwa kważi bezel-less, infanti ir-reżoluzzjoni tal-iskrin huwa 3K. U touch ukoll kif qed taraw huwa touch screen. U tara il-screen huwa vera ċar. Innovazzjoni oħra li naħseb ħafna kumpaniji jikkopjawha, kif nafu normalment il-kamera tkun hawn fuq. Ovvjament peress li huma kważi jagħmluha bezel-less ma setgħux jagħmlu hemm, imma ġiethom aħjar. Għax issa il-kamera hija moħbija ġoki, meta tafasa titla l fuq. Għal-privacy għal dawk in-nies li jibżaw li jiġu hackjati u nies jarawhom mingħajr ma jkunu jafu, din ħaġa hija possibbli, mhijiex faċli, imma hija possibbli. Din is-sistema li l-kamera hija moħbija, meta tuża toħroġha, meta m'għandek bżonna iddaħħalha. Li nista' ngħid il-kamera għandha fixed angle, jiġifieri inti bil-fors trid toqgħod ftit ġo pożizzjoni fuq il-mejda. Jekk inti tiċċaqla mhux bħal meta jkun fuq il-screen tista' tella u tniżel biex biddel l-angle, dan huwa fix. Bħala prezz jibda madwar 1400. U mbagħad ovvjament inti jekk tmur għal specifications għolin bħal 512 u 16 gig il-prezz ħajoli. Ukoll il-graphics card huwa Nvidia u għandu 2 gig on board. The tape is now completely rewound, ready for play.